Is-sena li ġejja ser tkun sena importanti għal kontinent Ewropew, hekk iddikjarat il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola f'intervista li tat lil Net News wara l-aħħar sessjoni plenarja li saret fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu fejn Metsola tkellmet ma' dan l-istazzjon dwar diversi temi kurrenti u issues li jinteressaw li ċittadini Maltin u Għawċin. L-Unjoni Ewropea għandha qudiema numru ta' deċiżjonijiet li tittieħu kemm f'ambitu ta' leġiżlazzjoni, ġifieri liġijiet, kif ser insalvaw l-industriji tagħna, kif ser ngħinu l-businesses, il-familji, il-bdiewa, is-sajjieda tagħna, kif il-vuċi tal-Malti u l-Għawċi ser jinħass f'kull deċiżjoni. Dan huwa parti mir-responsabbiltajiet tiegħi mhux biss bħala President tal-Parlament Ewropew fejn aħna hawnhekk insibu l-maġġoranzi biex intejbu il-ħajjiet ta' dawk li nirrappreżentaw, imma jien fl-aħħar mill-aħħar membru eletta miċ-ċittadini Maltin u Għawċin u kull deċiżjoni li nieħu dejjem inżomm f'moħħi li qed noħodha għalihom. Jiġifieri jekk hemm deċiżjoni fuq l-aspett diġitali, deċiżjoni fuq l-aspetti soċjali, deċiżjoni fuq l-ambjent, il-Maltin u l-Għawċin kif jinħass, kif ser tinħass fuqhom deċiżjonijiet bħal dawn. Matul din l-intervist tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola semmiet kif mill-Unjoni Ewropea għandha tkompli tissaħħaħ il-vuċi ta' Malta. Barra minn hekk, Roberta Metsola saħqet ukoll dwar il-bżonn li jkun hemm paċi u stabilità fil-kontinent Ewropew matul is-sena l-ġdida dan fid-dawl tal-gwerra li għadha għaddejja bħalissa fl-Ukrajna. Fl-isfond ta' dan kollu ovvjament il-gwerra fl-Ukrajna għadha għaddejja bħalissa hemm deċiżjonijiet kbar qudiemna dwar kif nistgħu naslu b'forma ta' paċi fuq il-kontinent tagħna, qed naraw madwar id-dinja instabilità politika kbira, l-istabilità min-naħa l-oħra li rridu nuru aħna allura hija kbira. Id-domanda hija kbira u l-isfida rridu nilqawha. Intant Net News staqsa lil Roberta Metsola dwar il-mitjum ta' Alex Borg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fejn istess irrimarkat dwar l-impatt pożittiv li ħalla kemm fuq il-partit u anki fuq il-pajjiż. Nixtieq verament nifraħ lil Alex għal dawn il-mitjum. Ġifieri jekk tara id-diskussjoni li aħna kellna li kienet diskussjoni tajba ħafna matul is-sajf dwar x'għandu jagħmel il-partit, ħafna minn dawk l-affarijiet diġà bdejna narawhom u dik hija xi ħaġa li qed tinħass fost il-poplu rajniha bl-entużjażmu tant kbir tan-nies li naqdu quddiem id-Dar Ċentrali biex jiġu ċelebrati dawn il-mitjum, rajniha wkoll fil-bliet u fl-irħula bejn Malta u Għawdex kulħadd jilqa' lill-kap il-ġid tal-Partit Nazzjonalista b'entużjażmu u tista' tgħid b'tama ta' dak kollu li nistgħu nagħmlu. Fl-aħħar jiem Alex Borg u Roberta Metsola indirizzaw is-summit tal-Partit Popolari Ewropew li wkoll iffoka fuq temi importanti li bħalissa qed jaffaċċja il-kontinent tagħna.